Matul il-jum tal-ħadd, l-istatwa titolari ta' San Gaetanu ħarġet għall-ewwel darba l-purċissjoni filgħodu. Purċissjoni li tmexxiet mill-prepostu Salvador Rodea Gonzales, il-ġeneral tal-Ordni tat-Teatini, li waqqaf San Gaetanu stess fl-1524. Dan fl-okkażjoni tal-5 ċentenarju mid-deritt mistiċi tal-Madonna lil San Gaetanu, waqt it-talb u l-meditazzjoni li kien jagħmel fil-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore f'Ruma. Kien fil-lejl tal-miliet tas-sena 1517, meta San Gaetanu kienet iqaddes l-ewwel qudiesa solenni tiegħu meta kellu viżjoni li fiha deritlu Sittna Marja Santissima li fdatlu l-Bambin Ġesu f'idejh. Xi ħaġa differenti li saret minn hawn issu kien li ż-żewġ banet, jiġifieri ta' San Gaetanu u ta' San Giuseppe, ingħaqdu flimkien għal din il-purċissjoni li fl-isfond tal-ilbies tal-festa bil-papaljuni u l-bandalori l-ġmil tagħhom li tpoġġew fit-toroq ewlenin tal-Ħamrun daqqew il-marċi ta' San Gaetanu. Biex l-atmosfera f'Jannar kienet waħda mill-isbaħ bħal dik f'Awwissu, b'din il-festa mhux biss jinġabru għaliha mijiet ta' Ħamruniżi iżda anke oħrajn minn lokalitajiet differenti u saħansitra turisti.